F'intervista fuq il-podcast ta' Ricky Caruana, il-kap nazzjonalista Bernard Grech sostna li l-politika mhux biss fjuri imma wkoll ollieq meta mistoqsi dwar l-attakki personali u l-ħdura ta' ċerti esponenti nazzjonalisti. U anke sostna li l-messaġġ b'xi mod irid jasal anke dak negattiv u qal li mhux veru li hemm ħdura min-naħa tad-deputati tiegħu. Il-politika mhijiex biss fjuri, hemm ukoll l-ollieq. Jiġifieri kulħadd b'xi mod il-messaġġ irid jasal u dak li huwa ħażin u negattiv kif anke nagħmlu jien nagħmlu. Issa nistgħu nużaw kliem aħjar iva nistgħu u jien dejjem nipprova illi nimxi f'dik id-direzzjoni. Però ma naċċettax tal hemm xi ħdura għaddejja jew xi ħdura personali għaddejja minn xi deputati tagħna. L-istess meta mistoqsi għaliex l-aġenda nazzjonalista iddominata mix-Shift News u għaqdiet bħal-Repubblika, Grech sostna li hu jaqbel ma dak li dawn jattakkaw fuqu. Dan anqalu koll il-memorja meta l-blogger Manuel Delija tal-istess Saqda Repubblika kienu issa lil Grech fil-bidu tal-ħatra tiegħu fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista li jekk ma jagħmilx kif jgħidulu jispiċċaw jtajrulu rasu wkoll kif ġara lil ta' qablu. Fuq il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ma jistħix anzi huwa kburi illi fiħdanu jista' jaħdem kulħadd. Għalkemm mistoqsi kemm il-darba minn Ricky Caruana biex jiddisassoċja ruħu mix-Shift News, Repubblika u Occupy Justice, il-kap nazzjonalista rrifjuta b'mod kategoriku li jagħmel hekk. Dan filwaqt li adotta l-istess narrattiva ta' dawn l-qdiet u sostna li l-Partit Laburista skontu u dak li jiddefendi l-korruzzjoni u t-tixħim. Iddisassoċja ruħek anzi minn magħhom għaliex qed jagħmlulkom iktar ħsarem barra fit-triq milli ġid. Sakemm qegħdin naqblu fuq dak li qegħdin ngħidu, jien m'għandi ebda problema.